Fl-aħħar tbassir ekonomiku tagħha l-Kummissjoni Ewropea turi li kemm fl-2018 kif ukoll fl-2017 pajjiżna se jkollu l-ogħla rata ta' tkabbir ekonomiku fost il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea. L-esperti tal-Kummissjoni qed ibassru rata ta' tkabbir għal Malta ta' 5.6% fl-2018 u ta' 4.5% fl-2017. Id-bassir għal Malta u iktar mid-doppju tar-rata li bih mistennija tikber l-ekonomija Ewropea fl-istess snin, kif ukoll u iktar mid-doppju tal-medja ta' tkabbir osservat f'Malta bejn l-2009 u l-2013. Fir-rapport tagħha dwar pajjiżna intitolat Malta Growth Continues at a Sustained Pace, l-esperti tal-Kummissjoni jgħidu li komplew ikunu sorpriżi biż-żieda fil-ġid nazzjonali f'Malta li laħqet is-7.2% fl-ewwel tliet kwarti tal-2017. Dan fil-waqt li attribwixxew dan l-iżvilupp għas-settur tal-esportazzjoni, speċjalment il-qasam tas-servizzi. Dwar it-tkabbir ekonomiku għal din is-sena, l-esperti tal-Kummissjoni qed jgħidu li l-konsum privat mistenni jkun l-akbar fattur li jwassal għad tkabbir bis-saħħa ta' żieda qawwija fl-impjiegi, titjib fil-fiduċja tal-konsumaturi u żieda fit-dħul. L-ekonomisti qed jistennew ukoll iż-żieda fl-investiment anke matul is-sena d-dieħla. B'reazzjoni għal dan it-tbassir, il-Gvern qal li minkejja attentati biex tiġi mxekkla l-ekonomija ta' pajjiżna, l-esperti barranin baqgħu konvinti li Malta se tibqa' għaddejja b'ritmu sod, tant li għal darb'oħra l-esperti tal-Kummissjoni Ewropea qed ibassru li fis-snin li ġejjin pajjiżna se jkollu l-ogħla rata ta' tkabbir ekonomiku fost il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea. Il-Gvern qal li hu kommess li jkompli jinvesti biex l-ekonomija tagħna tissaħħaħ iktar fi żmien li ġej.